kwalunkwe persuna li ħajkun parteċipi fil-pedagoġija jekk hux l-allim jew l-istudent għandu ifittex il-kuraġġ li jeħles, ġifieri jeħles ruħ mhux jeħles ma jagħmel ġejlenzi, li jfittex il-ħelsien permezz ta' kemm jista' jkun mistoqsijiet. Imma rax saħħa tremenda għandha l-edukazzjoni. Ħafna drabi meta nitkellmu dwar l-edukazzjoni litteralment nibbanalizzawha. Kemm ħanixtru laptops, kemm ħanixtru tablets, kemm ħanlibsu maskri, hemmhekk tisma' diskussjoni. Ma qegħdin nitkellmu fuq ħelsien, qegħdin nitkellmu fuq morali, qegħdin nitkellmu fuq etika, għarax kontenut qawwi għandha l-edukazzjoni li lin tajjeb mid-deċiżjoni tekniċi li nistgħu nieħdu. Għaliex? Għax l-edukazzjoni bħalma tista' tillibera semmejna il-kelma ħelsien, bħalma tista' teħles, tista' tjassar ukoll. U dawn iż-żewġ toroq li ħan nitkellmu daqsxejn b'mod binarju tajjeb huma toroq essenzjalment etiċi, morali, politiċi tajjeb u ideoloġiċi wkoll. Mela hawnhekk ħanitlu fil-kunċett li l-edukazzjoni qatt ma tista' tkun neutrali.